Għadda sillum ma kellna żgħażagħ Maltin u Għawċin bil-ħeġġa li jinvestu fihom infushom, grazzi wkoll għall-laqgħa ta' gvernijiet laburisti li baqgħu jħolqu l-opportunitajiet kollha neċessarji biex ikunu jistgħu jitlu fid-dinja tax-xogħol. Waqt il-programm fuq One Radio bl-isem ta' fl-ewwel ta' Mejju kulħadd tal-Belt, il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima fakkar kif gvernijiet nazzjonalisti tul is-snin żarmaw l-iskejjel ta' snajja. Ma dan kien hemm ukoll l-eluq tad-dokkjar tu shipbuilding u llum il-ġurnata hawn skarsezza kbira ta' operaturi mħarġin f'numru ta' snajja b'dannu għal ta' industriji f'pajjiżna. Biex isewwi dawn id-deċiżjoni ħżiena ta' gvernijiet nazzjonalisti u jindirizza tal-innuqqas, il-Gvern Laburista mmexxi mill-Prim Ministru Robert Abela qed jerġa' jinvesti bil-kbir f'dan il-qasam għal Ministru Grima. Mis-sena akademika li jmiss, jiġifieri f'Settembru Ottubru li ġej, l-Emcast ħajkun jagħti niedi l-Istitut għas-Snajja li hija weda oħra tal-Partit Laburista, weda illi ma minniex kombinazzjoni imma konna nafu meta din niktbu l-manifest elettorali il-bżonn li nagħtu aktar opportunitajiet, idealment li jinħatfu minn żgħażagħ Maltin u Għawċin, imma opportunitajiet huma ċelebrazzjoni oħra u xek. Minn barrek waqt l-istess programm dwar l-iżvilupp fl-edukazzjoni nazzjonali, il-Ministru wkoll tkellem dwar l-investiment biex żgħażagħ ikollhom l-opportunità jistudjaw f'pajjiżna stess fil-kors biex isiru veterinarji. Min irid jilħaq vet jista' jistudja ġewwa pajjiżna. U meta ħabbarni għadi kellek ħafna messaġġi ta' inkoraġġament, entużjażmu, pjaċir tu gost bihom. Però ara kemm għandna għalfejn niċċelebraw jum il-ħaddim kien hemm min bħall-Partit Nazzjonalista prova jbeżza. Beda jgħid lin-nies hemm barra m'isma' tal-kors mhux ħajkun rikonoxxuta, imma tal-kors ma ħajwassal kollu l-imkien. Imma le, aħna rajna u għamminna l-affarijiet kif suppost, u llum tiġa għandek l-ewwel minn studenti li qegħdin jitħarġu ġewwa pajjiżna sabiex jilħqu veterinari. Minnaħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għall-Bidja s-Sajd u Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd li ħaddet sehem ukoll fl-istess programm ta' One Radio enfasizzat fuq il-ħiliet tal-bdiewa għar-raħala u s-sajjeda Maltin u Għawċin, semmit kif bil-ħidma tagħhom il-konsumaturi Maltin u Għawċin qed jieħdu l-aqwa prodotti lokali. Kif taħna l-istaġun tat-ton daħal l-ewwel ton ta' din is-sena kien anke mdaqqas ħafna tħu gost tara l-sajjieda wara tant sagrifiċċju preparamenti u ħafna sforzi għax għamil naqra mal-temp mhux ħażin dawn l-aħħar ġimagħtejn tu pjaċir tarhom deħlin bil-qabdiet tagħhom sabiex l-aħħar mill-aħħar waslu manka fuq għandna il-Maltin u l-Għawċin kollha. Tul il-programm kemm il-Ministru kif ukoll is-Segretarju Parlamentari faħru ħiliet tal-ħaddiema Maltin u Għawċin u appellaw biex fl-ewwel ta' Mejju il-familji jingħaqdu fil-Belt Valletta biex jiċċelebraw dawn il-kisbiet kollha u oħrajn.